Matul il-ġimgħa persuni b'diżabilitari attendu fuq qed miċ-ċentri tal-Aġenzija Support qed itellgħu avveniment li matulu il-pubbliku jista' jixtri prodotti u tiżjin għall-festi tal-Miliet. Prodotti mill-iżbaħ magħmulin bl-idejn minn 500 persuna li attendu għal sessjonijiet ta' rikreazzjoni fil-11-il ċentru tal-Aġenzija Support madwar Malta u Għawdex. Rita Muscat, waħda mill-membri li tattendi fil-Kottonera, tkellmet ma' One News dwar it-tiżjin li ħejjie tal dan l-avveniment. One News tkellem ma' Maxine Panza, care worker tal-Aġenzija, dwar l-attivitajiet ta' rikreazzjoni li jsiru ta' kuljum f'dawn iċ-ċentri. Bejnhom ħafna xi jieħdu pjaċir, joħorġu kuntenti, tarhom minn wiċċhom joħroġ ir-riżultat, toħroġ id-bissiem ukoll minn fuq wiċċhom. Lilin minn dan, is-sinjura Penza tkellmet ukoll dwar il-ħidma li ta' kuljum issir f'dawn iċ-ċentri biex jimmassimizzaw l-abiltajiet tal-membri tagħhom. Konna session ta' karaoke, ndoqulhom id-diski, jkunu kuntenti, jkantaw. Affarijiet pereżempju saqlibna fuq is-sistema tal-Miliet. Nidħlu fl-atmosfera tal-Miliet, insajru affarijiet relatati mal-Miliet. Il-segretarju parlamentari Antonia Giuse de Celis żar l-avveniment f'Palazzo Ferrerija fil-Belt u saħaq li dawn it-tip ta' avvenimenti jkomplu jsaħħu l-valur imprezzabbli ta' nies b'diżabilità fejn dan is-soċjetà. Il-pubbliku għandu sal-ħadd li ġej biex jakkwista uħud mill-oġġetti li nħadmu b'tant imħabba mill-persuni b'diżabilità.